Linji gwida l-għalliema dwar is-sesswalità u relazzjonijiet fl-iskejjel Maltin. Dan id-dokument b'ton pożittiv ġie ppreżentat waqt konferenza tal-aħbarijiet li għaliha attendew numru ta' għalliema li taw semhom fil-proċess ta' konsultazzjoni. Dawn il-linji gwida fil-fatt saru b'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru tal-Edukazzjoni u d-Dipartiment tal-PSD. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo saħaq li dan il-qasam m'għandux jibqa' tabu hekk kif it-tfal qed jiġu kontinwament esposti għas-sess u l-pornografija. Huwa saħaq li t-tfal iridu jarfu jkunu ddixxiplinati u responsabbli tagħhom infushom u għalhekk l-għalliema u l-ġenituri għandhom jgħallmu lit-tfal dwar il-konsegwenzi ta' għemilhom. Permezz ta' dawn il-linji gwida għandu jinħoloq ambjent li ma jkunx ibbażat fuq il-preġudizzji u li tingħata attenzjoni għall-orjentazzjoni sesswali ta' tfal. L-għanijiet ta' dawn il-linji gwida huwa li l-għalliema jkunu jafu kif għandhom iġibu ruħhom fil-klassi u jkunu kapaċi jużaw il-ġudizzju professjonali tagħhom dwar meta u kif jużaw materjal differenti fil-klassi għall-edukazzjoni sesswali. Issa il-pass li jmissu li nduru skola ntaqgħu mal-għalliema differenti u nispjegawlhom ftit il-linji gwida x'fihom u għalfejn qegħdin hemm u anki nintaqgħu mal-kapijiet tal-iskola wkoll inqasmulhom il-linji gwida u Barra minn hekk tħabbar ukoll li qed issir kollaborazzjoni bejn l-għalliema tal-PSD u l-Kummissarju għat-tfal sabiex isir workbook għall-istudenti u anke tingħata informazzjoni lill-ġenituri. Intant l-għalliema tal-PSD jinsabu pożittivi rigward il-koedukazzjoni sabiex il-bniet u s-subien jitilgħu b'rispett aktar lejn xulxin.